Chiara Badano, tifla sabiħa, bani akbar u ċari, bitbissima ħelwa li tiġbdek, dinamika fuq tagħha, ferħana, intelligenti, b'saħħitha, tħobb in-natura, tkanta u tisfen, tħobb l-atletika, it-tennis, l-awm, il-mountain climbing. Meta tikber xtaqet issir air hostess. Chiara kienet ħossa maħbuba minn Alla u xtaqet tikkomunika dan ma' kull min tintaqa' fi triqta. Kienet tisqar x'temmen dejjem b'rispett lejn l-oħrajn, bla ma timponi fuq ħadd. Fuq kollox bix-xhieda tagħha ta' serenità u ta' disponibilità ġeneruża kienet isib lil Ġesu f'dawk il-bogħod, f'dawk li ma jemnux. Kull ġurnata tagħha kienet offerta lil Alla. Chiara Badano twildet fl-1971 fi Piemonte l-Italja, f'raħal mimli veduti pittoreski li jinsab bejn il-muntanji u l-belt. Il-ġenituri tagħha kienu ilhom 11 sena jistennew l-ewwel tarbija tagħhom. Ruggero, sewwieq ta' trakkijiet, kien ilu żmien twil jitlob b'umiltà u b'fidi lill-Madonna biex tagħtihom dan ir-rigal. Ruggero kien ta' karattru kwiet, iżda kellu fidi qawwija ħafna. It-twilid ta' Chiara mela bil-ferħ lill-familja, iżda omma tajt, konna ferħanin immens, imma fimna mill-ewwel li din it-tifla ma kienx tagħna biss. Kienet l-ewwel u qabel kollox ta' Alla. Maria Teresa mill-ewwel bniet relazzjoni b'saħħitha ma' binta, miftuħa u mibnija fuq il-fiduċja. Samit ċokon, l-om kienet teduka lil Chiara fil-fidi permezz tal-Evanġelju, trawima biex titkellem ma' Ġesu u biex dejjem tgħidlu iva. F'Settembru 1980, meta kienet kellha 9 snin, Chiara ġiet f'kuntatt tal-ewwel darba mal-moviment tal-Fokolarini. Flimkien mal-ġenituri tagħha attendiet għall-festa familja, laqgħa internazzjonali għall-familji organizzata minn dan il-moviment. Chiara dalet fil-grupp taż-żgħar tal-Fokolarini imsejjaħ Ġenerazzjoni Nuova, ġenerazzjoni ġdida. Kienet kellha 16 sena u Chiara deret pallida, bdiet titbissem inqas u kienet għajjina. Darba waqt li kienet qiegħda tilgħab it-tennis, ħasset uġigħ trement fi spallita u xellugija. Għall-ewwel Chiara ma tax każ u lanqas it-tabib tagħha, imma billi l-uġigħ ma telaqx kellhom joperawha u tobba sabu li kellha wieħed mill-aktar kansers serji u li kkawżaw uġigħ. Kien kanser tal-għadam u kien diġà beda jinfirex. Dan kien il-bidu tal-kalvarju sħiħ għal Chiara Badano. Meta Chiara rċevit din l-aħbar, Chiara labkiet u lanqas irreżistiet. Chiara ċettat il-marda u stqarret din għalik Ġesu. Jekk din il-ħaġa trida int Ġesu, irrida jien ukoll. Missiera jgħid, konna ċerti li Ġesu kien f'nofsna f'dak il-mument u tana l-qawwa biex naċċettaw l-aħbar. Kien mument li fuq kollox ġab bidla kbira fil-ħajja ta' Chiara u għaġlila it-triq lejn iqdusija. U hekk beda l-pellegrinaġġ mal-isptarijiet ta' Turin, Via Crucis ta' Vera. Kienu se jagħmlu l-intervent u qabel daħlet fis-sala tal-operazzjonijiet qalet lill-omma jekk jagħti l-każ li mmut, iċċelebraw qudiesa sabiħa u għajt il-Fokolarini biex ikantaw bis-saħħa. Chiara ħallet id-dinja fi żerniet tal-ħadd 7 Ottubru 1990, festa tal-Madonna tar-Rużarju, wara l-lejl ta' agonija. L-aħħar kliem tagħha lill-omma kien Mamma, sii felice, perché io sono felice. Ciao. Ma, kun ferħana, għaxin ferħana, saħħa. Imma daw tal-ħarsa sabiħa tagħha ma ntefix għax għajnejha ġew donati lil żewġ titfal oħra. L-istorja ta' Chiara ma ndifnitx magħha dakinhar tal-funeral, anki wara mewta daw kollha li semgħu biha ħassew li kellhom jgħixu l-Evanġelju b'mod aktar radikali li jażlu lil Alla fuq kollox. Chiara Badano ġiet iddikjarata beata nhar 25 ta' Settembru 2010. L-għajta tal-Papa Ġwanni Pawlu II żgħażagħ tibżgħux tkunu qaddisin, żgur li sabbet talqa fertili fi Chiara Badano.